F'pajjiżna għamel ir-ritorn tiegħu iċ-ċinema fil-miftuħ. Din ix-xena kienet esperjenza unika l uħud filwaqt li għanqlet memorji nostalġiċi li dawk li kienu jesperjenzaw dan snin ilu. Dan ir-ritorn ġie ma' trasformazzjoni ta' ġnien l-apparelli fil-Belt Valletta għal avveniment Cinema City organizzat mill-Aġenzija għall-Kultura tal-Belt Valletta bl-għajnuna tal-Kummissjoni Maltija għall-Films. Għal ħafna din kienet l-ewwel darba li attendew ċinema fil-miftuħ u l-koll saħqu li din l-esperjenza hija waħda pożittiva. Ejwa, tajba ħafna nsiju. L-atmosfera u hekk dak unu kulħadd flimkien hekk u barra sabiħ ukoll hekk għall-arja. Naħseb li public event interessanti u missa terġa' ssir xi darba oħra. Iva, naħseb l-inizjattiva tajba ħafna, għandha titkompla. Huma inizjattivi sbieħ li wieħed għandu jattendi u nikkoraġixxi biex isiru iżjed. Dal-istazzjon tkellem ukoll maċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt, JC Mikallef, dwar x'kien irsieb li wassal sabiex issidi l-attività ta' ċinema fil-miftuħ. Iħsib kien li spazju meravigliuż bħal dan, spazju kulturali, spazju ta' storja kbira, ma wkoll spazju aħdar nikkumbinawh ukoll ma' attivitajiet kulturali. Din hija l-ewwel attività kulturali fi ġnien l-Aperelli. Din l-attività se tibqa' għaddejja sa nhar il-Ħadd li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.